Alright, skużani, dax, palissa. Da xejn fixker, għax intervista l-Mirjam Dalli, u Mirjam Dalli kienu jihbieb u pero l-umrit, sanam l-ra ċertu mistoqsijiet diffiċli. U jkunu diffiċli zamilla mistoqsijiet diffiċli. Ma namilom. Daku xoħli. Il-Mirjam Dalli jem ħafna x-istaqsija, ġit l-ura, ġit tamel l-ura. Kienet il-viċe presidenti ta' soċjalisti ta' miljoni ta' nies ġifieri. U għaliex ma ġiġ 9 xurilu meta kien hemm il-leadership race. Għax ġiet issa x'dar. Se nistaqsija fuq Defni Caruana Galizja dak kollu li qed nisimgħu bħalissa. Kull jum b'xi skandlu ġdid, b'xi xhieda illi tirriżulta kemm kienu reqdin flimkien l-istituzzjonijiet għaw Malta x-xaru każa. Se nistaqsija jekk Malta hix full-up bl-immigranti. Basta nistaqsija fuq ixus bħal prostituzzjoni, droga u illegalizzazzjoni tal-ħaxixa, fuq il-vot ta' 16 sena, fuq il-biċċa xogħol tan-nisa li se jdaħlu 12 fil-Parlament, anke ma jġibux voti biżżejjed, għax jiena ma naqbilx u għandi argument jaħraq magħha. Insomma, il-Mirjam, illum għandi ħafna x'nistaqsija. Grazie Alfredo. Grazie. Felix, fejjed? Ġej, qed niġra l-kamra. Illum m'għandniex ndumu l-qas post. Aħjar, nalla bat li għax kont insejta. Propjament, sibt kif niftaħ kont fix term mal Direct. X'qed tagħmel? Għandi xi ħaġa mfadla u issa skoprejt li jekk norbothom għal 6 xhur, nieħu l-aħjar rata ta' interessi f'Malta, iktar mid-doppju li tuk banek oħra. Jien ma nifhimx ta'. M'hemmx tifhem, vera faċli. Flok tħalli l-flus ħarsu lejk, talaqhom f'kont fixed u wara 6 xhur tuħu iktar flus. Kemm tidħol fuq midirect.com.mt u tiftaħ kont online. Sten ħanġib il-mobile. Midirect Bank Malta PLC u liċenzjat mill-Awtorità Servizzi Finanzjarji. Termini u kondizzjonijiet japplikaw. L-Unjoni Ewropea iktar aċċessibbli għalik. Ġimgħa ta' attivitajiet mill-Musac. Mit-2 sas-6 ta' Novembru. Servizzi tal-Unjoni Ewropea. Ktieb għat-tfal. Diskussjoni mal-President fost l-oħrajn. Żur il-website musac.gov.mt. CPE hours to choose from. Relevant topics and updates. One yearly subscription. The EY CPE Circuit annual subscription entitles you to an annual package of hours that meet your structured CPE requirements. EY Connect Learning. Subscribe with us today. Xara Bank jilqakom għall-ewwel darba. U dimmi feħrabtilhom tal-Division 2. Li mumtaz, without any risk. Dak li kienu Twin Towers. Ma ħallux tiġi gwerra fuqna. Kienx reċta. U jisparaw. Ħadd ma jista' jemmen li dan il-Papa. Il-Ġermanja waqt il-World Cup. Nsemmilkom il-Pjazza tal-Vatikan. Huwa l-bidu ta' staġun politiku ġdid. Is-sitt eżorċisti. Wasalna Ħajiti. Il-gwerra kellu jmur 6 pajjiżi oħra. Le, mhux huma kienu. Fl-aħħar se jinħeles. Terroristi li għaddew minn hawn u sparaw in-nies is-synthetic drug li ordnajna aħna. Il-karozza għaddiet minn miegħi. Chris Bartolo jinħareġ mill-ħabs. Triq li minna ġesu għadda. L-istorja ta' Xara Bank, l-istorja tiegħek. Merħba. Insellmilkom, miegħi Mirjam Dalli.
Grazzi tal-qajt l-istedina. Mirjam, inti f'saftit jemilu kont il-President tal-partiti soċjalisti kollha tal-Ewropa. Tlajt biktar minn 60,000 vot. Taħtek kellek 150 partit li jirrappreżentaw miljuni ta' nies. Inti kont qed tirrappreżenta miljuni ta' nies. U min qed nesaġera, da vera qed nagħmilha daqsxejn baqbaqa, għax id-domanda hi x'fettillek ġejta lura? L-ewwel nett insellimlek, di mistoqsija li qed isaqsu ilha ħafna. U nifhem bir-raġun. Jiġifieri min isaqsiji li nifhem minn fejn ġej anke biex ma nsemmux il-paga. Li qed tissemmi inti. Is-segretarjat li kellek. Assa nidħol fl-ixu ta' paga. Kellkom paga diċenti kif mistom għandhom il-Maltin ukoll ma mhux tagħmel, taf x'qed nipprova ngħidlek. Naf. Meta imma Robert Abela għajjatli u kellimni u qalli li jixtieq li nipparteċipa b'mod attiv iktar fil-politika nazzjonali, ma kienx deċiżjoni faċli, ġifieri jiena mhux se nerġa' qudiemek u ngħidlek ħedin kienet deċiżjoni faċli, ma kienx deċiżjoni faċli. Ikkunsidrajta imma u inħoss li wasal il-moment li nagħti l-kontribut tiegħi b'mod attiv hawnhekk. Ġifieri jiena nixtieq li ikolli l-opportunità li nipparteċipa b'mod attiv fil-politika nazzjonali, nittama li dak li tallimt fil-Parlament Ewropew ikolli l-opportunità li nagħtuha hawnhekk għaliex nixtieq li nagħmel bidla pożittiva fl-aħħar mill-aħħar. Ekku, imma ġifieri bil-fors, żasta tgħid li ma nafx u le, bil-fors ftehmtu, pereżempju, jagħmlek Ministru. Ħanejdlek jiena ma nistax nimmaġinak tiġi biex tkun deputat. Jiena ilni fil-politika, Peppi, u qatt ma ħadd sem fil-politika b'xi kundizzjoni. Illum il-ġurnata jiena membru parlamentari man-naħa tal-Gvern, ġifieri nagħmel parti mit-tim ta' Robert Abela. Issa stalih bħala l-Prim Ministru jekk u meta iħoss li jrid jagħmel xi ċaqliq dik hija il-deċiżjoni tiegħu fl-aħħar mill-aħħar. Inti m'għandekx indikazzjoni. La kienx Ministru għastaxiex, per eżempju. Jiena ġejta hawnhekk kif qed nerġa' ngħidlek. Jiena ġejta hawnhekk għax irrid nagħti kontribut. Ma ġejta hawnhekk b'kundizzjonijiet, issa nien naħseb dik mistoqsija li trid tistaqsija lil Robert Abela aktar milli tistaqsija lili. Okej, insaqsu ilu, tikkonfondix. Inti ironikament spiċċajt qiegħda fil-Parlament minflok Joseph Muscat, li kien persuna li naf li inti ħdimt miegħu kont ammira ħafna u għajt ammira għax inti meta telaq ktieb ta' hawnhekk Joseph Muscat għamel Partit Laburista, Partit Rebbieħ, emmen fin-nisa, introduċa fost l-aktar miżuri ambizzjużi, għamel pajjiż ekonomikament saħtu, jien inżid biċċa wkoll kien rivoluzzjoni ta' drittijiet u libertajiet ċivili da' Joseph Muscat, però, inti meta ġraw daw l-affarijiet jien ngħidulhom atroċitajiet li bdejna nisimgħu għaddejjin minn kull imkien, inti fil-Facebook tibt irrabjata u traduta. Irrabjata u għaliex ma kienux affarijiet li jiena rrid nara jiġru. U ovvjament, Iva, jiena ktibt. Imma traduta minn Joseph Muscat dan l-istess. Traduta mis-sitwazzjoni kif kienet, għaliex jiena ma rridx nara dawk l-affarijiet jiġru, jiena qatt ma ħdimt għal dawk l-affarijiet, kien fi żmien ta' meta bdew joħorġu ċertu affarijiet. Le, dak ma kienux l-affarijiet li jiena nemmen fihom. Ma traduta ta' f'xetta. Għalhekk li jiena traduta, ħanejlek għal traduta, għax jiena ħdimt għal affarijiet biex ikun hemm bidla pożittiva u jiena nieħu gost meta nara dik il-bidla pożittiva isseħħ. Ma jneħħi xejn minn dak l-affarijiet li qed fuq Joseph Muscat, għaliex nemmen kif jagħmlu ħafna Maltin u Għawċin li Joseph Muscat biddel ħafna affarijiet. Ġifieri dan ma tagħtix il-liċenzja li jiġru l-affarijiet li ġraw, però rridu nikonoxxu x'għamel. Dan ismani, issa kull mexxej jagħmel kollox tajjeb, mhux kull mexxej jagħmel kollox tajjeb. Imma ma tnaqqas mhux dawn l-affarijiet li ġraw Mirjam għax l-affarijiet li ġraw jagħmel laqqas. Għamel żball. Iva, ismani, issa jekk qegħdin nitkellmu pereżempju dwar il-qtil ta' Daphne Caruana Galizia għalija dak huwa teba kbira fuq l-istorja ta' pajjiżna. Però ġraw affarijiet oħra wkoll. Jiena li nara differenti li f'dan il-każ għal-inqas hemm proċeduri għaddejjin il-qorti. U jekk nitkellmu dwar affarijiet, qegħdin nitkellmu dwar affarijiet li qed isaħħu fil-qorti. Każijiet oħra lanqas waslu sal-qorti, Peppi. Ekku. Però naqbel miegħek u ħażin, però mhux biss li waslu qorti, imma issaqsi meta inti tibda tisma' dawn l-istejjer u x-xhieda li ħirġa, tibda tajt kif ma waslux il-qorti qabel u kif ċertu nies mhumiex il-qorti wkoll. Għax tittammetti dawn l-affarijiet. Imbagħad jiena politiku differenti, jiena fuq
mejda simili ntkellek min qabad ikkonkluda min irid jitfa' l-ħabs. Jiena hemm il-qorti u ngħid ejja naċċertaw ruħna li l-qorti bħala istituzzjoni li jien nemmen fiha tiddeċiedi hi x'inhu minnu u x'mhux u tkun fil-libertà li tieħu id-deċiżjonijiet li hemm li jittieħdu. Tajjeb ħafna u naqbel miegħek. Però jekk il-kummissarju tal-Pulizija kien fis-sodda mal-gvern. Kif qed tippretendi imbagħad ikollna xi ħadd imressaq l-qorti. Illum il-ġurnata għandna kummissarju li naħseb iġifieri illum iva, mhux illum taqgħod inkellmek fuq dak iż-żmien. Sa frattant qegħdin nitkellmu dwar proċess li qiegħed quddiem il-qrati. Peppi m'għandix għalfejn nitkellem dwar każijiet oħra, qas resqu lejn l-adba tal-qorti u l-familja tagħhom għadhom qegħdin jistennew li forsi ssir ġustizzja magħhom. Ħażin. Jekk issemmi il-Kering Grek ħażin. Ngħidu l-kollox rridu li kien hemm 10 snin ta' gvern laborista u ma sabx minn qatilha. Jiena ma jinteressanix x'kien hemm il-każ per se sal-ġurnata tal-lum għadu qasresaq lejn xaru każa li ma nafux. Imma tittajt pereżempju nafx xieda, sa dibu xieda, għax inti għandek raġun, ma dakx ta' xieda li pereżempju jgħidlek l-ispettur tagħti jgħidlek jiena kont semmur narresta lil Jurgen Ferek li fix-xieda ta' kont semmu biex nġibu għaw id-deba u ħan interrogaħ, qed nitkellmu fuq tile, u għalli ta' fuqu, għallu toqgħod ġibu għaw, murru d-dar, toqgħodx taqalaw. Dik hija l-istess trattament. Da għala l-ispettur ta' issa mhux għala xi ħadd. Jiena naqbel li l-perkors tal-ġustizzja, li l-perkors tal-investigazzjoni isir u jsir mingħajr intħil. Ġifieri jiena dejjem f'dawk l-affarijiet emmint u nibqa' ninsisti dwarhom. U jiena qed nassumi u qed nemmen li bħalissa għandna l-investigazzjonijiet għaddejjin u għandna l-perkors tal-ġustizzja għaddej u għaddej kif suppost. Għax inbidel il-kommissarju, għax kieku ma kienx ikollna dan, ġifieri rajna. Xhur sa. Inbidlu ħafna affarijiet taf l-aħħar tisa' xhur. Ġifieri jien mhux fuq issa qed inkellmek, nitkellmu ta' fuq issa wkoll. Imma jiena qed nitkellem fuq issa inti l-affarijiet tarhom anki issa. Imma trid titkellem fuq qabel. It-tfal ta' Defni Caruana Galizja ma nistgħux imorru ngħidulhom issa dak li modi ta' mhux inti. Meta kien hemm okkażjoni anki fil-Parlament Ewropew li kien hemm it-tfal ta' Defni Caruana Galizja kienu ġew laqa niftakar fil-Parlament, jiena attendejt. Jiena marrit inħassar xejn minn dak li jkun ġara lil ħadd u għedlek fil-bidu. Dak li ġara lil Defni Caruana Galizja huwa teba fuq l-istorja ta' pajjiżna. Li naħseb li l-ebda gvern ma jkun irid li tiġri, u ġifieri Għana mela ċara, jiena ġurnalist u naħseb li nkunu bħalma kontin ġurnalista, nkunu nafu ħafna affarijiet oħra, eċetera. Jien mhux qed insaqsik fuq dal-affarijiet għax għandi xi dubju ta' żgħir għax ikun qabadu ngħidlek illi inti kellek x'taqsab dawn l-affarijiet. Assolutament. Ma għandi dubju. Imma kont iddefendihom u jiena għalhekk naħseb ħassejtek traduta għax inti kont tiġi anke hawnhekk u tajt lin-nazzjonisti kemm intom negattivi, kemm żeddhom u tajdu fuqha. Kellhom raġun daw. Jiena għedlek li kont traduta għaliex jiena ma stennejtx li jsiru dawk l-affarijiet. Inti kont tiddefendi dawn l-affarijiet fis-sens. Ma kontx niddefendi dawn l-affarijiet, jiena kont niddefendi. Ma tax li ġraw. Ħanejdlek jiena kont niddefendi u din hija xi ħaġa nixtieq niċċara kristall. Jiena dejjem iddefendejt. Lajxin tal-familji Maltin Wawċina saħan kun ċara miegħek ukoll fuq dan il-punt. Ġifieri meta immorru barra minn pajjiżna għaliex jiena kont anki fil-Parlament Ewropew, jiena qatt marrit li nattakka lil pajjiżi għaliex pajjiżi għandna l-familji Maltin Wawċin li huma biżla li jaħdmu u li ma ħaqhomx li jisem pajjiżna jiġi attakkat bil-konsegwenzi li jista' jkun hemm fuq l-impik tagħhom. Ġifieri jiena kull meta anke tkellimt fil-Parlament Ewropew dejjem żammejt f'moħħi il-familji li fl-aħħar mill-aħħar nirrappreżenta. Inti ħares lej dak l-angolu u nirrispettah. Imma ħanar minnek angolu ieħor. Mezzola, Roberta Mezzola, talet hemmhekk, tkellmet fuq l-affarijiet kienu qed jiġru l-atroċitajiet hawn Malta. Biex turi lill-Parlament Ewropew u tgħidilhom isma' dak għall-gvern ta' mhux il-poplu Malti li jien Roberta Mezzola kienet tirrappreżenta lili illi jien ma' dawn l-affarijiet qatt ma kellix naqsam. Ma jkollix irid x'naqsam u ma rridx li xi darba jerġgħu jiġru. Jiena nemmen il-ġenwinità ta' Roberta Mezzola u ta' David Casa meta bil-mod kif jivvutaw kontra pajjiżhom ma joqgħodux jaqbżu għal pajjiżi oħra. Rajt rajnija case in point riċentement fil-Bulgarija, bl-atroċitajiet li għaddejjin fil-Bulgarija u jkollok deputat tal-Parlament Ewropew minn Malta li tressa emendi biex tipprova ittaffi u tnaqqas minn dik il-gravità tas-sitwazzjoni. U oltre minn hekk, it-tnejn li huma jivvutaw biex
ma tgħaddix dik ir-riżoluzzjoni. Mela ħana qabel miegħek fuq di, u għadni ġifieri nixtieq inkellimhom ħana resa ġaraġ ma nifhimix, naqbel miegħek. Però dawk id-deputati parlamentari Bulgari li tkellmu x'qed jiġri ġo pajjiżhom, dawk qed jagħmlu ħsara lil pajjiżhom. Titkellem u tattakka kontinwament lil pajjiżek, żewġ affarijiet differenti. Jiena kont f'ħafna laqat fejn l-attakk kontinwu fuq pajjiżna fuq ħafna oqsma differenti. Fuq is-sistema tas-servizzi finanzjarji, fuq is-sistema tat-tassazzjoni, fuq l-ekonomija ta' pajjiżna. L-attakk il-ħin kollu. Mirjam, l-attakk li qed jagħmlu l-Bulgari, rajt ġifieri speech daw qed jirrabjaw ma' Mezzola huma. Illi daw qed jgħidulhom le f'pajjiżna qed jagħmlu fuq. Għax qiegħed inħoss li għandkom żewġ pożizzjonijiet. Ħażin li Mezzola titkellem fuq Malta. Jiena kont flaqat. Imma l-Bulgari tajjeb għamlu, tajjeb pereżempju. Jiena kont flaqat fejn ikollok MPs minn pajjiż li iqumu jitkellmu jgħidu isma' ejja noqogħdu attenti li ma nattakkawx lil pajjiżna x'jekk ħanattakkaw lil pajjiżna ħankunu qed nagħmlu ħsara lin-nies u aħna ħsara lin-nies ma rridux nagħmlu. Dak l-argument smajtu. Smajtu flaqat li kelli. Imma r-riga kienet totalment differenti. Ħsara saret minn mirraqat mal-istituzzjonijiet u ħawdu gerfxu flimkien. Ma' dawk għamlu ħsara. U ħafna pjaċir minn beda jorok idej u jużaw jattakka lil pajjiżna barra mixtutna. Li tuħu pjaċir. Dak mhux aċċettabbli. Mela le l-affarijiet isiru dejjem tajjeb. U taħseb li jsiru tajjeb fil-pajjiż. Jien m'għandix dubju pereżempju tindirizzhom imma f'pajjiżek. Għantik eżempju, immaġina, issa ġejt Malta int. Alla ħaresqat, inkunu f'sitwazzjoni alla ħaresqat li maħniex tajjeb biex nagħmlu ċara illi kun hemm it-tortura fid-depo. Kien hemm żmien hekk. Jien kont wieħed minn nies spiċċajt l-isptar għax kont arrestat u spiċċajt l-isptar, tajjeb għamilt kawża kostituzzjoni l-ewwel baħtielu li kienu trattawni b'mod inumanu u da. Imma ġed jiġru daw l-affarijiet u inti tipprova twaqqafhom u ma jirnexxilek. Hekk tmur barra minn Malta. Naqt l-Amnesty International peżempju jgħidilhom Malta qed jittortura, dak qed tagħmel sara lil Malta. Imma każ wieħed jiġifieri jiddefinixxi poplu għaliex inkella mmorru hemm u naqbdu kull każ, nagħmlu show minn dak il-każ u nagħmlu ħsara lil pajjiż għax dak li ġara Peppi. Jiġifieri hemm għalfejn nibqgħu nimbuttaw biex inkomplu nagħmlu ħsara u finalment nagħmlu ħsara lill familji Maltin. Ma mhux forsi qed tagħmel ħsara, da meta titkellem. Meta titkellem. Inti meta jkun hemm abbuż u titkellem qed tagħmel ħsara lil meta tipprova tnaqqas naqra ċans. Meta tipprova int titfa' dellikraħ fuq pajjiżek m'intix in the longer term ħadd impatta anke l-impjiegi tan-nies. Jiena narhom kif jaħdmu MPs oħra. Jiena narhom kif jaħdmu MPs oħra ikollhom issues li ma jkunux qed jaqblu. Imma ma joħorġux jattakkaw darba wara oħra, laqa wara oħra u jibqgħu għaddejjin bijaw. Isa qed tgħid li kien hemm bżonn il-Mezzola u Kaza biex imorru jqogħdu jgħidulhom x'qed jiġri Malta, da malfejn tgħidilhom, mhux ovvja kienu qed jaraw bajnejhom l-atroċitajiet nerġa' ngħidlek. Taf differenza meta tara nies minn dak l-istess pajjiż jagħmlu show fuq kull stazzjon televiżiv li jsibu u jorku idejhom il-ħin kollu jiena li dik bħala Malti tweġġani, bħala Maltija tweġġani għax jiena naf li l-familji tagħna jiddependu minn pajjiżna. Huma familji biżlin, huma familji li jaħdmu u jiena l-interess tiegħi huwa li nipproteġi lil dawk il-familji biżlin u li jaħdmu. Taqbel li Joseph Muscat irreżenja minn Prim Ministru issa anke minn deputat? Joseph Muscat meta kien iddikjara se jagħmel jiena niftakar ċara, ġifieri qal b'mod ċar kristall li iħoss li għandu jkun hemm bidla biex il-pajjiż anki jaqleb il-folja u jiena dak l-statement fimtu. Bilt miegħu ma li reżenja ġifieri jew. F'dak il-mument anku ħaseb u emmen li dik kienet l-aħjar perkors. Mirjam, inti persuna illi nagħmlek tikkonsulta. Naqblu? Qabel tiddeċiedi fuq xi ħaġa. Nisma' ħafna nisma' l-verżjonijiet tan-nies. Għajna tkellimna u tu m'intix bniedem, le jiena perfetta u nammirak fuqha. Però meta l-ewwel darba ġejt biex tiddeċiedi jekk toħroġ bħala MEP jew le, ma tantx ikkonsultajt għax għandna filmat. Issa nerġgħu ngħaddu għall-mistoqsijiet ta' challenging imma issa nagħmlu dil-biċċa hekk. Għandna filmat. Kont mort ma' Alfred Zammit, insemmi l-Murminaw, is-sindku tal-Belt. Fit-television ma' John, illi meta sirt nafu l-ġo, iktar ma nsir nafu ktar naraħ bħala personek li jinnaf tħobbu minn ma trid dak ir-raġel. U mortu fuq television biż-żewġ titfal tagħkom u drakonta John kif iddeċidejt li tkun MEP. Ħanaraw il-filmat.
John, tiftakar il-moment meta qalt li kiena nixtieq noħroġ għall-Parlament Ewropew. X'reazzjoni kellek għax int? Niftakar u nixtieq ninsa, ma. Le għax jiftakar għax ma tlux jien nixtieq noħroġ għall-elezzjonijiet tal-Parlament Ewropew. Le. Għadle, fil-bidu għatli saqsewni biex noħroġ għall-elezzjonijiet tal-Parlament Ewropew. Għatli xa ta' għamelin, għatli ma nafx, bat għatli le miex xirġa, għatli xammur ħanajdilom miex xirġa. Kolla jaddu minna di. Propjament, Jack kienat għandu xi ġimgħa u nofs kifetlek. U dan batali għal-Prim Ministru Joseph Muscat. U kienu diġa tipo titarfu li għall-elezzjoni tal-Parlament Ewropew, eccetera. U l-ġon għetlu irrit kellimni il-Prim Ministru, għetlu dan b'sej saqsini, għalli xiex, għetlu ħaj saqsini għal-Parlament Ewropew. Għetlu jina ħammurru nejdlu le. Allura, immaġina, bejbi ta' ġimma u nofs ġimmatej, ħallejtu nofsija ma' ġon il-belt biex jina nidħol minna li ħan nidħol għand il-Prim Ministru nejdlu le. Fil-karozza. U tħalt? Ġiet l-ura, għetlu l-rajt, għetlu, għatli ħirġa. Konvinċiti. Ma saqsejta xejn aktar. Għetlu l-rajt, kellimtu. John jistenna bit-tifel fil-karozza għall-aħbarijiet it-tajba. Minna li ħin ħanejdlu le, tinkuntax. U minn flok għetlu ħirġa. Mir, insomma, ġifiri, id konferma l-ewel John, ġifiri, kemm m'għandux kondizzjonijiet, kemm ma jagħmilx kondizzjonijiet. Sabiħa ħafna dik il-ħaġa. Imma ġifiri inti x'kif ġrarek? Għajt ma' Joseph Muscat u konvinċik xiex? ħanejdlek, ħanibda b'John. Jiena lucky li John kif għattejt int jappoġġjani, ġifri niddiskutu l-affarijiet, ma għandek raġun fuq din tħalt bil-premessa li ħanamel mod u ħassejtni strong li żgur ħanejt le, għaliex kien hemm okkażjonijiet oħra qabel fejn qed le. Allura ħassejt li d-darba ħirna xi li ngħid le wkoll. Imma ħriġtu u attiva fid-diskussjoni. Imma naħseb John Deep Down jisu kienet jistennija wkoll. U mbagħad inti wkoll kien hemm moment meta skattat il-tiġrija leadership tal-Labour Party. U inti kont waħda min-nies illi qed tissemma. U biex ngħidlek il-verità kellek appoġġ ma' Malta u għawda, ġifieri kont nara anke fil-Facebook ħafna nazzjonalisti dikjarati ġifieri jgħidu li għandhom fiduċja illi int kellek tkun l-ewwel mara Prim Ministru ta' Malta. Dik allura dikinhar kif patħaġġ biex tajt le uħriġ tajt iva? Deċiżjoni ta' 9 xurilu, 10 xurilu. 10 xurilu ddeċidejt li nibqa' dejja bil-ħidma tiegħi fil-Parlament Ewropew. Kont qed naħdem fuq numru ta' affarijiet u d-deċiżjoni tiegħi kienet li nibqa' hemmhekk. 10 xurilu il-membri tal-Partit Laburista għażlu lil Roberta Bela. U naħseb illum il-ġurnata konvinta li kienet l-għażla tajba xrajna f'daw ix-xhur kollha riformi kollha li għamel. Inti maħriġ għax trid li jsir Roberta Bela? Le, jiena maħriġ għax dakinhar ħadd deċiżjoni li l-post tiegħi kien li nkompli naħdem fil-Parlament Ewropew. Tkun Prim Ministru? Tħobb issaqsija li dil-mistoqsija. Teskludijiex, mux jieni kunet insaqsik in-nies. Illum il-ġurnata għandna Prim Ministru Roberta Bela, frisk, żagħżugħ, enerġetiku, għandu ħafna x'jagħmel u jiena ġejt Malta biex nappoġġjah u biex naħdem 100% plus biex elezzjoni oħra Roberta Bela ikun hemmhekk għaliex jiena konvinta li għandu ħafna iktar xi jagħti. Meta kont żgħir jiena kont abbati u tlajt il-Vatikan fil-Basilika ġifieri grandjuża tal-Vatikan għamin ċur hemmhekk bħala abbati. Konnejn il-Papa, konna ta' esperjenza enormi. Imbagħad meta ġejt Malta, bdejt nidħol fil-knejjes Malti bħala abbati, kont dejt narhom vera żgħar. Inti ġralek xi ħaġek mindu għax kont fil-Parlament Ewropew. Nimftakru, president viċi president tas-Soċjalisti. Ġejt hawn u dħalt fil-Parlament Malti, x'ħassejt? Hemm differenza, ġifieri imma. Ma saqsejtek x'hekk hemmx differenza, x'inhi d-differenza? X'inhi d-differenza? Ħanejdlek hemm differenza, ġifieri jiena pereżempju l-ewwel seduti li smajt
rajt differenza totali, ġifirina meta per eżempju, u ħan nsemmi l-ftit minnhom, fil-Parlament Ewropew ikollok 90 sekonda biex titkellem. L-iktar meta kelli liġijiet li qed nitkellem fissem il-Parlament Ewropew kollu kemmu, tawni 5 minuti u kont laki ħafna. Hawnhekk qed nara speeches ta' 50 minuta, l-ewwel diskors tiegħi kien 15-il minuta, li għalija differenza totali. Parlament Ewropew għandek uffiċċju, għandek l-istaff, għandek lodda biex taħdem, hawnhekk bħala deputat tal-Parlament Malti m'għandi xejn minn dak. Ġifieri jiena tip ta' persuna li nħobb niltaqgħ inkollu man-nies, nżomm kuntatt man-nies. Kien iktar faċli għalija li nagħmel dak bis-setup u bil-framework tal-Parlament Ewropew, hawnhekk ifisser li rrid naħdem ħafna iktar. Affarijiet oħra differenti li rajt. Meta tqum fil-Parlament Ewropew u xi ħadd ma jaqbilx miegħek, ma jaqbadx jgħajjat min-naħa l-oħra, imma għandna sistema ittella l-blue card u mbagħad jagħmellek mistoqsija u tirrispondi. Hawnhekk totalment differenti. Hemm daw l-affarijiet differenti. Forsi iktar autentiku hawnhekk ukoll, forsi iktar sinċira. Naħseb hawnhekk iktar fuq il-mudell Ingliż. Hemmhekk naqra iktar forsi formali. Mela, Malta full up, rispondini di wara dal-break. L-Unjoni Ewropea iktar aċċessibbli għalik. Ġimgħa ta' attivitajiet mill-Musac. Mit-2 sas-6 ta' Novembru. Servizzi tal-Unjoni Ewropea. Ktieb għat-tfal. Diskussjoni mal-President fost l-oħrajn. Żur il-website musac.gov.mt. CPE hours to choose from. Relevant topics and updates. One yearly subscription. The EY CPE Circuit annual subscription entitles you to an annual package of hours that meet your structured CPE requirements. EY Connect Learning. Subscribe with us today. Hi Mom, how are you? I really miss you. I wish I could come visit you more. I understand it's not your fault. Promise me you are keeping safe. Always, Mom. Soon I'll buy something nice for your birthday. Just checked online and my fixed term account will mature soon and I'll have some extra money for your present. Mom, are you checking your accounts online? Of course. With all your technology, you should know better. I found this offer online from Me Direct. 1.25%, best rate on the island. And it was easy to open an account. You just log on to medirect.com.mt. Seriously, is this my mom? Come on, let me show you. MeDirect Bank Malta PLC is licensed by the MFSA. Terms and conditions apply. Mela Mir, qabel ma waqfna break saqsejtek għatlek Malta full up. Jiena naqbel mal-approach tal-Prim Ministru Roberta Bella li jżomm stand b'saħħitha quddiem l-Unjoni Ewropea ma quddiem il-komunità internazzjonali x'din mhijiex issue ta' l-Unjoni Ewropea biss, din hija issue internazzjonali u issue Ewropea wkoll. Jiena qed nara Prim Ministru li qed iżomm kuntatt u diskussjonijiet mal-pajjiżi ġirien tagħna, ġifieri li jmur jiddiskuti mal-Libja, li jkompli bid-diskussjonijiet ma' pajjiżi oħra, li jżomm stand b'saħħitha mal-Unjoni Ewropea. Pajjiżna għamel ħafna. Pajjiżna għamel ħafna meta nikkumparah ma' ċertu pajjiżi tal-Unjoni Ewropea għamel iktar milli jiflaħ u rridu waslu messaġġ b'saħħtu li mmorru quddiem l-istituzzjonijiet Ewropej pożizzjoni dgħajfa misertejn il-ħadd. Għaliex ir-realtà hi li għalkemm l-Unjoni Ewropea titkellem ħafna dwar solidarjetà fejn tidħol l-immigrazzjoni, qegħdin naraw 3 pajjiżi iġorru il-pis waħedhom.
Pero jinsaqsejtek naqbel li tajtu naf li taqbel li għandu jkun hemm pożizzjoni jibsa biex jaw jindunaw b'xi mod, imma allura morra ngħidula li full up. Għax mhux vera full up. Għax jekk aħna, tieni ċans nagħmel dal-argument huwa jekk aħna full up. Mela, se morru teatru, jienu inti, unċemplu u jgħidulna full up. Ġifieri ma sawx immorru, is-sejt mimlijin kollha. Imma imbagħad inċemplu għajdu l-usba flok il-biljet nistgħu ntuk 3 darbit iktar u jgħidli okej, tisemmela ma kien full up xejn. Ġifieri jekk issib il-passaporti min ħallas il-flus. Jista' jiġi, mela mhux full up. Aktar minn hekk imma għandi hawnhekk. It-Times. Klajt Caruana li kien il-Jobs Plus dak iż-żmien kienet jagħmel biċċa xogħol tajba ħafna, nifraħlu, probabbli jsir Ministru wkoll tal-Finanzi, taf x'qed jgħid. Malta kieku ma ġrax tal-pandemija, din is-sena għandna bżonn 13,000 ħaddiem. F'sena, 13,000. Iju allura madonfi daw l-1000 jew 800 li jiġu, għax mhux min li jiġu li jibqgħu għaw, qed naraw żejjed, allura jiena ngħid full up għax suwed. Mhux vera full up għax full up. U dik ma naqbilx mal-Prim Ministru. Taqbad Borma u qed titfa' il-migrazzjoni legali, il-migrazzjoni irregolari, qed titfa' kollox f'daqqa. Bl-istess argument tiegħek, għandna ħafna pajjiżi Ewropej li jgħidulna li s-sala mimlija, għaliex aqqas relokazzjoni ma jkunu jridu jagħmlu, aqqas ikunu jridu jieħdu ftit f'popolazzjoni enormi. Mela, qegħdin nitkellmu fuq legal migration. Jekk il-pajjiż għandu bżonn ħaddiema b'ċertu skills, u din qed tiġi diskussa anke fuq il-livell ta' Parlament Ewropew, jekk il-pajjiż għandu bżonn ħaddiema b'ċertu skills, jiftaħ għal dawk il-ħaddiema ċertu skills. Jekk ikun hemm ix-xogħol u l-ħaddiema tal-lokal tal-pajjiż mhux qed ilaħqu, inti titlob għal ħaddiema barranin li jkollhom dawk l-skills. Imma l-immigrazzjoni irregolari hija totalment differenti u l-pressjoni fuq pajjiż żgħar bħal tagħna tinħass ħafna. Jiġifieri ħaddieħor farka jħoss ħdej dak li jħossu aħna, imma sa frattant daw il-pajjiżi iħossuhom komdi, jalqu għajn waħda jew it-tnejn li huma mhux waħda u fis-solidarjetà ma tarhom inti qed titkellem fuq dal qed nitkellmu fuq Malta, għandek raġun fuq dik, jiktib lill-Parlament Ewropew fuqha, imma għandna nerġa' mmur fuq din. Ma inti qed tgħid u għandek raġun, dawn iridu jkollhom skill. Ħalli nipproponi xi ħaġa, wara taqbilx magħha. Ejja naqbdu dawn l-immigranti. Natuhom skills. U biċċiet minnhom ġa għandhom bħalissa waqt li qed nitkellmu hemm tabib, qed jopera bħalissa. Meta dat kien fuq id-dajsa tabib. Hemm ners stuprata ma nafx kemm il-darba fil-Libja qed taħdem fuq il-COVID. Qed semmilek tnejn nies li intervistajt jien bħalissa, hemm ħafna. Oħrajn jekk intuhom skill ta' dak li għandna bżonn. Għaliex imbagħad ma jistgħux ikunu parti minn daw it-13,000. Huma żewġ affarijiet differenti, inti li tirriskilja il-dawk li diġà għandek, reskilling and upskilling. Naħseb li ħatmu kontrija. Mhux qed jagħmlu għamilja ma dik il-problema. Issa li se tkun f'pożizzjoni naħseb tal-Unjoni Ewropea kollu kemm hi. Imma inti tista' tkun f'pożizzjoni li din tirranġa. Ma ssirx, imma hemm differenza u differenza inti meta jidħlulek immigranti irregolari b'mod irregolari għandek pressjoni fuq il-pajjiżi. Issa sa frattant kull darba li dawwarna wiċċna lejn l-Unjoni Ewropea biex l-Unjoni Ewropea tina l-għajnuna li at the end of the day aħna pajjiż li jagħmel parti mill-Unjoni Ewropea, dik l-għajnuna ma rajniex, jew rajniha ftit wisq minn ċertu pajjiżi biss. U soluzzjoni x'inhi? Soluzzjoni li tidħol f'negozjati mal-pajjiżi ġirien tiegħek. Issa ejja nkunu ngħidu l-affarijiet kif huma. Il-Libja per se huwa post ta' transit li minnu jgħaddu ċertu persuni biex imbagħad jaqsmu lejn il-Mediterran. Iwa l-Unjoni Ewropea m'għandix tidħol f'diskussjonijiet mal-Libja biex tirranġa s-sitwazzjoni hemmhekk għaliex da qegħdin nitkellmu wkoll dwar ċriki kriminali li jagħmlu l-flus minn fuq in-nies. Jiġifieri inkomplu niffidjaw u nifjuwiljaw dawk iċ-ċriki kriminali li rispett ta' xejn jaqbdu jitfgħu lin-nies hekk fil-baħar. Forsi se nixxukjak kriminali daw li qed jabbu n-nies, taf għaliex kriminali għax qed joħdulhom il-flus. Għax jekk mhux qed joħdulhom il-flus, imma qed jagħmlu hekk. Imma l tagħmel hekk, ġifieri inti tgħid li mela sew nitfa' lin-nies fuq dajsa tere u ħallihom hekk ġo nofs ta' baħar. Le, mhux hekk qed ngħid, jekk ikun hemm nies illi qed iġorruhom. Jiġifieri ħadd nispjegalek. Kollha jagħmlu għall-karità. Inti tiftakar għal di? Kollha jagħmlu għall-karità. Iva mela. Tiftakar. Di mara illi
familja, ta' Gaddafi, ġabit il xi ħaġa ħażina mex-Xirja u samtita. Niftakru. Naf. Għamilna xismu fuqa u operazzjonijiet u bħal daw hemm jiġru bħalissa waqt li qed nitkellmu. Inti li naf li inti persuna, istenna tieni ċansa saqsi bisa. Inti naf li inti persuna għandek kuxjenza, mhux qed ngħidax hekk int. Inti taħseb li huwa sewwa illi ngħidu inħalluhom hemm jekk mhux ukoll nibatuhom lura l-Libja. Il-Papa taf x'qal fejn hemm l-immigranti l-Libja huwa kamp ta' konċentrament qal. Morru hemm u ħorġuhom il-barra minn. Ma jiena lek qed ngħidlek għaliex l-Unjoni Ewropea ma tidħolx f'diskussjonijiet mal-Libjani u tirranġa anke s-sitwazzjoni fil-Libja. Għaliex x'inhu jiġri? Nisimgħu ħafna paroli sabiħ ta' kemm irridu nkunu solidali. Imbagħad pajjiż bħal Malta, pajjiż bħal l-Italja, pajjiż bħal Greċja dawk inħalluhom jaqtfu għar rashom. X'qed jiġri? Pajjiż żgħir bħal tagħna u gżira żgħira bħal Lampedusa, alla jbirek iridu jġorru l-pis ta' kulħadd. U naħseb dik assolutament mhijiex aċċettabbli. U dik hija r-realtà on the ground. Qed ngħidek però soluzzjoni mhix nibatuhom lura l-Libja. Bejn il-ħafna diskors sabiħ u x'jiġri fir-realtà hemm baħar jaqsam. Imma tajjeb li ngħidu li pereżempju mit-2003 skont riċerka li anka saret dak kienu 30,000 li ġew, imma baqa' hawn 6,000 raga din l-idea. Ma 6,000 pajjiż żgħar bħal tagħna ta' mur kellem l-Ungariżi u l-Pollakki. Għax 10 ta' ma jkunu jridu. fis-sena da qed jgħid. 13,000 imma qed terġa' titfa' kollox f'borma waħda. Qed nitfa' lin-nies f'borma waħda għax għalija huma kollha nies. Qed titfa' l-issues in-nies huma nies. Taqbel ħallejna fuq il-Captain Morgan pereżempju. Iva kont qed titkellem fuq żmien ta' pandemija wkoll ta'. Ġifieri tajjeb ġifieri ħallejna. Kienu fil-periklu li jmutu? Le, ma kienux fil-periklu tal-mut. Da mhux żejjed hemm, iva, u naħseb il-gvern mbagħad dik irrikonoxxija ġabhom u indirizza wkoll. Kellek pajjiżi oħra fi żmien ta' pandemija, assolutament xejn. U biex inkun qed ngħidu kollox daw vera hemm iċ-ċentri mimlija, però fil-Qorti Maltija di issa se ngħidlek, fil-Qorti Maltija 6 minnhom qalu dewwimtuna wisq hawnhekk. U l-Qorti qalet iktar minn 10 ġimgħat ma tistax iżommhom. Iva, iktar minn 10 ġimgħat ma tistax iżommhom. Imma safrattant għandna ammonti kbar ta' nies li rridu bir-riżorsi tagħna nipproċessaw l-applikazzjonijiet tagħhom. Orajt li ovvjament jieħdu żmien tagħhom, jiġifieri din munita minn żewġ naħat għax jiena nisma' lil min jgħid għandkom iċ-ċentri mimlija qed iżommu ħafna nies. Imma fl-istess ħin l-istess persuni jkunu jriduna niftħu l-bibien u naċċettaw il-kulħadd. Pressjonijiet ikun hemm u din l-għajnuna li suppost pajjiżi oħra tal-Unjoni Ewropea din jagħtu mhix qed tiġi. U se tgħidli li qed inħawwat ukoll għaliex hemm ukoll dawk tal-passaporti, jiġifieri dawk tal-passaporti sa għandhom il-flus, dawk orrajt jistgħu jiġu. Għalija tkun qed tirredikola li xu mbagħad tal-immigrazzjoni irregolari ta' tifhimniex ħażin għaliex huma żewġ affarijiet totalment differenti minn xulxin. Għandek pressjonijiet fuq pajjiż ta' waslit ta' dajes li ma tkunx qed tistenna u li trid tara kif ħadd iddilja magħhom anke f'sitwazzjonijiet vera diffiċli. Aħna gżira, ġifieri da jkollok nies fuq il-baħar, da mhux bħal pajjiż oħra tista' toqgħod tieħu l-lajma biex tiddeċiedi. Alright, qed ħallat ma xi ħaġa bħal mi l-IIP, bħalmu il-programm tal-IIP. Li kien hemm seduta fil-Parlament Ewropew konġo fiha intu li 560 ivvutaw kontra illi konna din is-sistema. Għax kombinazzjoni ta' Malta biss insemmu programmi oħra ta' residenza u Golden Passport f'pajjiżi oħra dawk ma nsemmuhomx għaliex inħossuna komdi nimbuttaw. Ħażin hekk qed jagħmlu hekk. Dik ma tagħmilx li tajba hemm. Le ma tieni ċans għax inti qed tissemmi vot tal-Parlament Ewropew. Orajt għaliex ikollok in-nies minn pajjiżek li jkunu kuntenti li isemmu ta' pajjiżek. Jiena kont flaqat fejn kien hemm MPs Bulgari, l-ewwel semmejt lil Bulgarija, għandhom program bħal dak, imma fuq tagħhom ma jkunux iridu jitkellmu. Ċipriotti ma jkunux iridu jitkellmu fuq il-programm tagħhom. Ħanejdlek, dan huwa programm li ġab lej pajjiżna 800 miljun euro li permezz tiegħu saru proġetti fil-qasam tal-kura primarja, fil-qasam tal-onkoloġija 50 miljun euro għas-settur tal-housing. Gvern Laburista qed jgħid u dejjem kien konsistenti fuq dan il-programm li issa ser jiddefendi anki l-pożizzjoni li ħadet il-Kummissjoni Ewropea. Però nixtieq inkun naf il-Partit Nazzjonalista ser jagħmel għaliex
fl-aħħar snin kellhom 4 verżjonijiet differenti. L-ewwel iridu jirrevokaw iċ-ċittadinanza ta' minħada, u mbagħad qalu li tajjeb iridu jirranġawh, u mbagħad qalu li assolutament kontrih, issa Bernard Grech xi ġimgħu nofsilu fuq it-Times qed jgħid li jrid jara kif itejbu u jsib bilanċ. U naħseb tajjeb il-Partit Nazzjonalista jgħidilna naqra x'ser jagħmel għaliex issa nistenna wkoll li l-ewwel jiddeċidu x'in il-pożizzjoni tagħhom u mbagħad li forsi jkollna front komuni fuq dan. Ja, ġifieri qatt ma kelli problema bdi tal-passaporti, ġifieri għax jien ma tantx nagħti. Però ovvjament nara daqsxejn ta' kontradizzjoni l-Labor Malta l-ewwel qabel kollox ġensna u mbagħad imur imbeħ il-passaporti. Hemm kontradizzjoni. Isma' dan mhux pajjiżna. Hemm ħafna skemi differenti. Hemm ħafna skemi differenti ma' ħafna pajjiżi Ewropej. U naħseb fi żmien ta' pandemija il-fatt li kellna programm li ġabt minn 100 miljun euro lejn pajjiżna għen ukoll biex inwiżnu lill-familji, apparti l-proġetti li diġà semmejtlek fuq sma differenti. Naqbadlek fuq il-biċċa xogħol tan-nisa. Inti l-ewwel nett waħda mill-fundaturi tal-LEAD li huwa programm fejn ħafna tfajliet żgħażagħ u mhumiex. Sa l-ewwel nett nixtieq ngħidlek proset għax inti li qed tagħmel qed toħloq il-kompetituri tiegħek. Ekku, u hija ħaġa mhux kulħadd jagħmilha ngħidu ġifieri. U inti qed tajba ħaġa tajba. U ma ddejjaqniex. Tagħmilha inti waħda mill-ivvintajta. Dik ħaġa pożittiva ħafna. Però meta għandna sitwazzjoni fejn il-gvern, tieni ċans nagħmel argument, meta fejn il-gvern u l-oppożizzjoni ddeċidew ma naqbel magħhom xejn. Illi jdaħlu 12 mara fil-Parlament flok mill-bieb, mill-ventilatur. Jiena li dawa insult lil Mirjam Dalli u lin-nisa kollha ta' Malta. Kieku jkun mara, jkun noħda bi kbira ħafna u narhom qed jinsultawni. Għax inti hawn qudiemi, eżempju klassiku. Tiddi l-ħaġa m'għandniex għalfejn nagħmluha. Ma kellekx bżonn min jimbuttaħ u tkun insultata li tajt Mirjam Dalli kellha bżonn Roberta Mezzola Marlin Mizzi hemm ħafna li kellna bżonn nimbuttawhom. Ma mhix kwistjoni ta' nimbuttawhom. Le? Daħħalhom hekk mill-ventilatur, anke kunu ġabu 12 il-vot. Ifhem, mela, hija jiena qiegħda hawnhekk illum il-ġurnata għax kien hemm min tani opportunità. Li kieku li ma tawniex opportunità, il-probabilità hi li minixaw. Ma jfissirx li ma ħdimx ma mill sagrifiċċji biex wasal saw, imma li kieku from day one xi ħadd ma tanix opportunità, minixaw. Lead għax semmejt li lead huwa opportunità lil dawk in-nisa u tfajliet li huma mħajrin li joħorġu għall-politika biex ikun iktar kandidati nisa. Tgħidilhom sinjorini li hawn qudiemi. Intom ma tkomx qed titilgħu ta' fil-Parlament, jekk ma jkunx hemm il-gvern u l-oppożizzjoni u jippuxjawkom. Trust me dawn mhumiex sinjorini għaliex għandhom kollha ġejjin minn professjoni differenti u għandhom backgrounds differenti u għandhom l-istamina biex aċċettaw li jidħlu fil-programm. Imma sa frattant m'għandniex bżonn l-ventilatur u sal-ġurnata tal-lum taf kemm għandna nisa f'Parlament ta' 67 disa x'mistħija fl-2020. Orrajt u meta tara fil-Parlament Ewropew u qed tużaw sample ta' 6. Orrajt, ivarjalek wieħed, issa jiena m'għadniex hemm, issa b'daqqa waħda m'għadniex 50%. Ivarjalek wieħed u l-bilanċ jinqaleb kollu. Imma telgħu, taf għaliex telgħu. Ħanejdlek għaliex Għal dak li għadek kif għattit, ħanajdlek għalfejn. Intatta ta' mhux jien. Għax hemmhekk għandkom il-mezzi. Le, mhux vera. Għandkom is-segreterija. Assolutament. Għandkom il-PA. Skont int mela jiena misnibqajt hemmhekk. Xiex? Jiena ġejt hawnhekk minkejja li m'għandix il-mezzi. X'għandu x'jaqsam? Imma issa Mirjam Dalli tal-lum. Ara naqra il-pajjiżi li daħlu binding quotas, call them what you want. Illum il-ġurnata rappreżentanza femminili għandhom 24% aktar mill-pajjiżi li m'għamlu xejn. Taf x'għamlu dawk imma. M'għamilna assolutament xejn. Jekk mhux se jkollna role models femminili, jekk bħalek minn se tara n-nisa x'inhuma kapaċi jagħmlu fil-Parlament, mhux se ikollok għalfejn tivvota n-nisa għaliex ħafna drabi sfortunatament f'dal pajjiż inħallu xahar u nofs qabel l-elezzjoni mbagħad nibdew naraw kif ħajkonna n-nisa fuq il-lista. U jiena dik ma rittix, dak huwa wieħed mill-ħsibijiet tal-id. Għalhekk għatlek ħebuta. Imma li kont se ngħidlek huwa da. Jiena qrajt ir-rapport li għamlet il-professur Carmen Sammut. Rapport tajjeb ħafna. Ħlift il-biċċa li tiddaħħal 12 fil-Parlament mill-ventilatur. X'qalet di? Qalet hemm bżonn biex in-nisa jipparteċipaw. Uffiċċju, segreterija, paga
dil-paga tal-qamel li Ma għandhom bir-rispett intom. kollu ta' dik in-nisa biss għandhom bżonna. Daku, Alright? Dik għandu bżonna kulħadd jekk irridu nattiraw nies li l-politika li huma validi għandu bżonna kulħadd. Il-paga tittola tkun full-time, jew għażla ta' full-time. Ejja, nibdew imqarbi li kollok lodda neċessarja. Right? Jien ngħidlek kieku tagħmlu Di ma dawk tixta l-ewwel darba jien, ġifieri li nemmen li d-deputati għandhom ikollhom lodda neċessarja. Qed anke qabel l-aħħar elezzjoni għax kont edha waqt programm. Ġifieri jien ma nistax nifhem kif jista' jkollok deputati li jiddeliverjaw jekk ma tihomx il-backup neċessarju. Għandu jkun hemm nisa rappreżentati. Hemm nies qed jiktbu fuq il-Facebook u nies serji qed jgħidu għaliex m'għandux ikun hemm ukoll rappreżentanta tal-LGBTIQ. Għaliex le? Ġifieri ndaħlu tnejn minnhom ukoll se nispiċċaw parlament u Musulmani wkoll ġifieri. Peppi, tieni naqra ċans. Ir-realtà li fil-kultura tagħna għadna b'kultura fejn in-nisa matul is-snin, like it or not, ftit li xejn kellhom spazju, iġġilidna għal-vot, in-nisa dak iż-żmien iġġieldu għal-vot 70 sena ilu u llum il-ġurnata x'kien nidħol fil-Kamra tar-Rappreżentanti nara 9 nisa biss. U l-kultura u l-mod ta' kif naħsbu irid jinbidel. Mal-milja ta' żmien ma nbidilx. X'ħan nagħmlu ħanistennew mit-sena oħra biex forsi naraw iktar nisa. Kundizzjonijiet u jkollok in-nies. Tati push anki permezz ta' policy biex nara iktar nisa fil-Parlament. Inti kont il-persuna qed tissemma u jista' jkun li tkun Prim Ministru ta' u ma mbuttak ħadd. Ħadd l-opportunitajiet, ovvja, mela. U dik oħra, pereżempju, mela, ħanejdlek xi ħaġa oħra fil-kultura tagħna, li mara tkun ambizzjuża jisa xi ħaġa ħażina. Alright? Jiena rrid nagħlem l-itfal u l-biniet żgħar li l-ambizzjoni hija xi ħaġa tajba. Għaliex li tkun ambizzjuż mhux ħażin, li tkun ambizzjuż minx prożuntus, li tkun ambizzjuż għaliex trid tagħmel xi ħaġa aħjar. Jiġifieri hemm bidla anki kulturali li rridu nħarsu lejha. Inti li kien għalik ma nafx kieku il-Facebook. Kieku kellek il-poter fidejk, tħallih jew tneħħih. Issa jiena waħda li nuża l-Facebook, right? Minn din premessa għax biex nikkomunika man-nies, inħoss li l-Facebook huwa l-mezz ewlieni ta' komunikazzjoni. Tistaqsini jekk ngħidlek nippreferi s-soċjetà tagħna mingħajru għaliex il-mibeda li nara, il-kummenti ta' nies li jaqqas ikunu qegħdin jaħsbu kif ser iweġġew persuna oħra, l-insulti, u mhux noqgħod nitkellem fuq ta' ġifieri għax trabbi oxra u ma tagħtix kasom imma anki nies li jkunu għadhom qegħdin jibdew l-insulti fil-konfront tagħhom. Jiena għalija mhix soċjetà li nixtieq inrabbi l-tfal tiegħi. Però ma nix qasam hekk xi nisa jorġi l-insulti Din mhux se naqblu fiha għaliex kellna din id-diskussjoni u somehow, pereżempju fil-politika, ħansemmilek eżempju żgħir. L-elezzjoni tal-Parlament Ewropew l-ewwel waħda li għamilt jiena meta bdejt nikkampanja Jack kien għatandu ftit xhur biss. Mana kien hemm persuna li kellu newborn, kien iżgħar minn Jack. Raġel imma. Raġel. Nidħol f'gażin lilu jgħidulu awguri, congratulations, iduru fuqi u int se tagħmel is-sala titla' it-tifel ħatħallih warajk int. U dik hija l-kultura li għad għandna. Isa l-mara għandna bl-idea li l-mara bil-fors trid tieħu ir-responsabilità tal-ulied waħedha meta għandek żewġ partners li jiena fl-opinjoni tiegħi għandhom iġorru r-responsabilità it-tnejn li huma flimkien u l-kultura li mara xisa trid tavvanza qed tkun prożuntuża u li mhux posta. U naħseb dawk l-affarijiet irridu niġġilduhom. U niġġilduhom bidla fil-kultura, fl-edukazzjoni u anke policies. Mhux ġol bil-ventilatur li għadhom il-ventilatur. Meta kien tgħid tal-ventilatur, issa naraw għaliex jiena konvinta li konna nisa li jipperformjaw u jipperformjaw ħafna aħjar milli nkunu stennejna. M'għandekx għalfejn jiddaħħalhom il-ventilatur. Tihom il-għajnuna u jidħlu. Imma m'għandax taqsam xejn. Dal-aħħar biex nagħmilek intervista rajt ħafna intervisti miegħek u affarijiet u hekk u dejjem meta jżaqsuk, meta kpejt, meta dispjaċik, meta dejjem issemmi il-Nirvana. U Nirvana kienet fit-tim ta' Xarabang. Nirvana mort l-Awstralja jien u rajt kif kienet tgħix dak iż-żmien. U Nirvana ftit jumilu għalqet 7 snin mejta. U xtaqt li miegħek nikkommemoraw għal Nirvana. Ħa naraw dal-filmat qasi.
Mela, Nirvana intet mietet 7 snin ilu. U niftakar kont pregnant b'Jack, ġifieri Jack twieled f'Lulju. U din Nirvana ridet tara lil Jack. Marret, ġifieri Lulju kienet diġà mixeda tajjeb. Qabdet lil Marius biex imorru jixtrulu ktieb, għadna niftakru sissa, Good Night Moon, għadu għandna, u xtratlu da soft toy blue vera weird, imma tipikament Nirvana. U wara li twieled ridet taraħ. U niftakar mort dar tagħha iktar minn darba, ġifieri kienet għandi l-istampa ċara qudiemi qiegħda fis-sodda bil-kemm tista' tiċċaqlaq. Imma ridet terfa' lil Jack u tagħtu dan ir-regali. Nirvana kienet speċjali. Għadni sal-ġurnata tal-lum intaċ mal-pappa tagħha għax naf kemm diffiċli għalihom. U diffiċli, għabbikkejt li. Ja, ġo għadzoppar di għaw ġax. U għanna. Bħali u għanna. Imma, per eżempju, jena Nirvana ma konċ nafa minn qabel, sirt nafa b'kombinazzjoni, kienu jagħmlu program jidir li kien jismu Studio 6, jew Studio 2, ju ġanni, kienu jew Flex. Eżatt. U minn hemmhekk sirt nafa. U jena kienet fil-medja qabli, u jena kont għadni diħla, allura li kienet taf kif jisni jena daw wisfel u jeda fuq. Imma mbagħad bqajna ħbib, għax għandha naqra l-karattru tiegħi. Ġifieri li kollha tgħidlek, tażaqqa f'omma. Ekku. Mirjam, għandek slogan vera joġobni, qed il-futur huwa llum. Vera sabiħ, meta toqgħod taħseb, għax ekku, il-futur huwa llum. U allura temmen żgur li żgħażagħ mhumiex il-futur imma huma llum. Il-preżent. U naħseb li taqbel u naħseb anke kellek sem illi iż-żgħażagħ jivvutaw ta' 16 sena. Nej naqblu. Però jien nara vili biex ngħidlek il-verità illi iż-żgħażagħ qed ngħidulhom, ara, intom tajbin biex tażlu il-mexxejja tagħkom. Imma m'intomx tajbin biex tkunu mexxejja għax ħallejnihom jivvutaw. Imma mhux qed inħallhom joħorġu għall-elezzjoni, ma tarax kontradizzjoni di fiha. Jiena nixtieq nara parteċipazzjoni iktar attiva taż-żgħażagħ. Għandhom jikkontestaw. Pereżempju, rajna anki il-parteċipazzjoni tagħhom fil-kunsilli lokali u rajna minnhom li anki ġew eletti u ġabru ammont ta' voti. Titilħaq bilanċ ukoll, ġifieri f'ħafna pajjiżi madwar l-Unjoni Ewropea aqqasem żgħażagħ ta' 16 sena li għandhom il-vot. U nara dik il-diskrepanza. Ma jipparteċipaw qed tinsulthom in ewwel. Għax tgħidilhom tażlu tafu. Ma teħdu sem. Legalment tafu ukoll li pereżempju żgħażagħ ta' 16 sena ma jistgħux jidħlu jinaf pereżempju f'ċertu kuntratti, eċċetera. Sa jiena għalija iż-żgħażagħ ngħid li huma llum u mhux ħafna politiċi jgħidu għax għada pitada fiż-żgħażagħ illum. U jiena kont parti mill-International Union of Socialist Youths. Ġifieri konna grupp ta' over 150 organizations minn madwar id-dinja. L-iktar ħaġa li kienet iddejjaqni li jiġi xi politiku u jitkellem down to you. Ġifieri qisu qiegħed jippattronizzak. Mentri maż-żgħażagħ jien nemmen u jiena nieħu gost nagħmilha ikollok diskussjoni franka fuq kollox. L-idejat li joħorġu bihom ħafna drabi qas jaddulna mill-kurituri ta' moħħna għaliex huma m'għandhomx dawk il-barriers ta' x'tista' tagħmel u x'ma tistax tagħmel. U jiena dik li toġobni u dik li nixtieq nara iktar anke f'minhu ikbar fl-età. Ħafna drabi jisna naslu għal soluzzjoni bil-framework ta' suppost nagħmlu. Mentri jekk naqilgħu dak il-ħajt noħorġu b'soluzzjonijiet li jistgħu jkunu ħafna iktar effettivi. Aħna forsi naħsbu outside the box. Iż-żgħażagħ they remove the box. Eżattament. Qasem kaxxa għalihom. Vera interessanti. Ħankellmek fuq l-ambjent. Għax inti fl-Ewropa irnexxilek tibża s-saħħa ta' miljuni ta' nies. Irnexxilek inti tbiddel il-mod kif aħna nkunu żjed b'saħħitna. Proset. Però sada Malta ma nafx kemm se irnexxilek dak li biddilt fl-Ewropa tbidluha u ma nafx jalla. Għax jiena nara sitwazzjoni hawn Malta fejn għandek dawk li huma sinjuruni illi għadhom qed jibnu, għadhom qed itellaw il-fuq, qed jieħolqu dlam. Ix-xemx Mirjam ma diġ vera titla' l kulħadd. Titla' lihom għal daw is-senjuri għax imbagħad irdaw jaqbdu tfal tagħhom. U jmorru bil-bowt, bl-ajruplani, jmorru jaħduhom hemm u jieħdu l-arja fil-weekend. U tfal tal-ħaddiema jibqgħu hawn
U dawn minn fuq darhom qed isifru jħdu tfarih id-devertu. Sewwa dik. Kieku naħseb li ma stajt nbiddel xejn ma kontx niġi. Ġifieri jiena meta tlajt il-Parlament Ewropew kienu jgħidu li iwa vuċi waħda f'751 differenza sar tagħmel. Meta dħalt u għażluni biex inkun ir-rapporter tal-leġiżlazzjoni biex innaqsu l-emissjonijiet mill-karozzi, għadni niftakar ċertu lobbies iduru iwa din naqra tifla, girl, il-kelma girl, għadha ċara f'moħħi. This girl will not do anything. Sa frattant, I prove them wrong. Ġifieri jekk inħarsu lejn dan il-pajjiż. Permetti li ngħidilek botta. You proved wrong il-Partit Laborista li kien jgħidilna ma nitlux l-Unjoni Ewropea għax aħna se nkunu makku. Makku, qed tara x'makku. Jiena I proved wrong lil dawk m'għamlux fl-abiltajiet tiegħi. Ġifieri. Ekku, li naf ma l-istess ħaġa mhux hekk qed ngħidu. Konnu jgħidu m'aħna mhux jagħti kasna. Mort hemmint u kif qed tajt biddilt kif taħseb l-Ewropa. L-argument huwa ma nafx kif tagħmel il-paragun imma imnalla minn minnhomx dik għax ikom aħniex fl-Unjoni Ewropea. Illum il-ġurnata hemm affarijiet tajbin fl-Unjoni Ewropea, Pep, u hemm affarijiet li kienu jingħadu li mhumiex tajbin ukoll. Ġifieri issa let's put all the cards on the table. L-Unjoni Ewropea mhijiex kollox wartu żgħar u trid taqdem bisnienek u hemm affarijiet li rridu noqogħdu attenta ħafna u ħafna minnhom. Imma jekk nitkellmu dwar l-ambjent, jekk forsi jenna f'sentejn ilu xi ħadd kien jgħidilna li ġodda l-pajjiż ħanibbenjaw is-single use plastic ma konniex nagħmluhom. Jekk jenna f'5 snin ilu xi ħadd kien jgħidilna li forsi mhux ser nibqgħu nużaw il-heavy fuel oil u se nużaw l-LNG ma konniex nagħmluhom u jiena konvinta li hemm affarijiet li iva jridu jiġu indirizzati u li jrid ikollna il-will li nindirizzawhom. Jiġifieri jiena ħdimt ħafna fuq issues ta' tniġġis. Nixtieq li hawnhekk nara li pajjiżna jkun ukoll minn ta' qudiemnet biex innaqsu tniġġis għax nemmen li tniġġis inqas huwa kwalità ta' arja aħjar għan-nies. In the longer term nistgħu noħolqu ħafna iktar impjiegi f'dik id-direzzjoni u jgawdu mhux it-tfal tagħna ingawdu aħna mill-lum stess. Jiġifieri iwa nixtieq nara bini li huwa aktar estetikament pjaċevoli u ħafna drabi jien nitkellem ħafna fuq il-bilanċ bejn l-ambjent u l-ekonomija. U jiena konvinta li jekk noqogħdu bil-qiegħda u naħsbu biħsieb jista' jkollna dan il-bilanċ u dal-bilanċ nilħquh. Fuq il-prostituzzjoni, hemm diskussjoni għaddejja anke bħalissa ġifieri, x'inhi l-pożizzjoni tiegħek? Hemm pożizzjoni li tajt ejja nillegalizzaw, nattenti li ma jkunx hemm minnu vulnerabbli u neħdu ħsieb il dawk in-nies. Il-gvern għamel ħaġa tajba ħafna illi offra servizz illi jekk tittoħroġ mill-prostituzzjoni se jgħinek, Rosjena u li qed tippilota dil ħaġa, proset. Però mbagħad hemm gruppi voċiferi qed jgħidu ara l-prostituta ma tikkriminalaħħiex, ma tibatix il-ħabs u naqbel. Imma tibat il-ħabs lil min imur magħha, lir-raġel jew l-mara skont taqbel magħha inti dik. Ara, id-diskussjoni qiegħda tiffoka ħafna fuq il-prostituta u l-klijent. Jien nixtieq li id-diskussjoni anke mill-aspett leġislattiv, anke mill-aspett ta' investigazzjoni nibdew nifukaw naqra iktar fuq min imexxi il-prostituzzjoni u min ikun qed idaħħal lin-nies fil-prostituzzjoni. Jiġifieri irrid ikollna liġijiet fejn naċċertaw ruħna li prostituta ma nitfawix il-ħabs, jiena dik ma naqbilx magħha kompletament. Il-klijent importanti titfaw il-ħabs. Jiena anzi jiena qed ngħidlek ejja niffukaw iktar fuq min qed jinbotta l-prostituzzjoni. Sa jiena qed naqra fuq ħafna sistemi differenti u rridu noqogħdu attenti li ma nispiċċawx b'xi modell li biex innaqsu d-domanda tal-prostituzzjoni, mbagħad nispiċċaw nitfgħu il-prostituzzjoni underground. Għaliex naħseb hemmhekk noħolqu problema oħra. Ma tiġa qiegħda bħalissa bħal ma kif inhi bħalissa pereżempju il-klijent taqasu kriminalizzat. Jiġifieri hija l-prostituta li taqla l-ikbar daqqa meta għandha hi fl-opinjoni tiegħi l-iktar li tkun protetta. Għandha kwistjonijiet pereżempju ta' minuri li jispiċċaw fiċ-ċrieki ta' prostituzzjoni, ejja naraw li nibdew nindirizzawhom jien ngħidlek il-bieraħ iktar milli llum qabel għada, għaliex daw immarkajthom għal ħajjithom kollha. Ġifieri ejja naraw li noħorġu b'mudell li verament jindirizza l-issues li jkollna. Taqbel il-ħaxixa mhux għall-mediċinali issa, il-ħaxixa l-aspett rikreattiv għandha tkun legali? Jiena personali m'iniex kontra, imma nixtieq li jkollna diskussjoni sura ta' nies li tieħu into account l-aspetti
u l-istudji xjentifiċi u x'naraw jiġri. Waqt ngħidlek dan għaliex meta titkellem pereżempju ma' nies li jaħdmu ma' persuni li għandhom il-vizzju ta' droga, għandhom pożizzjoni totalment kontra. U naħseb ħafna mid-drabi il-pożizzjoni li kollna qisha tirrifletti dak li forsi aħna nafu mill-esperjenza tan-nies ta' madwarna. U qed inħoss li d-diskussjoni iktar milli qisha diskussjoni kontinwa tkun diskussjoni sporadika fuq ixu oħra. Jiena nixtieq li jkollna diskussjoni sura ta' nies biex naraw li noħorġu għaliex mhijiex kwistjoni tiegħi biex naħseb jien personalment jew x'taħseb int personalment, imma naraw li at the end of the day ikollna liġi li verament tagħmel ġid. Okay. Il-budget x'bata se fil-qosor tkun paċenzja, fil-qosor tkun ta' inti. Il-budget. Mela, żewġ miżuri li vera laqtuk, u żewġ miżuri li kieku kont ministru li se tkun dal-waqt. Dik inti tgħidha. Illi kont iddaħħal. Mela, miżura li oġbitni, jien oġbitni ħafna, hemm miżura fil-budget li forsi ftit nies qed isemmuha li dawk il-persuni ta' bejn is-16 u 19-il sena li kien dawk in-nies li kienu ħallsu l-bolol bejn is-16 u 19-il sena li sa issa ma kienux qed joddulhom, jibdew joddulhom. U qed ngħid li toġobni għax dik taffettwa b'mod partikolari ċertu nisa li m'għandhomx biżejjed bolol għall pensjoni. Tmur lura għal 1962 jiena li dik kienet miżura li lili oġbitni ħafna. Miżura oħra li jiena rajt pożittiva ħafna hija żieda fiċ-Children's Allowance għaliex għandna familji bit-tfal, għandhom spejjeż u jiena nixtieq li nagħtu kemm jista' jkun sosten lit-tfal biex anki jgħixu f'familji aħjar u jkollhom kwalità ta' ħajja tajba. Żewġ miżuri li nixtieq nara, mela. Nixtieq nara miżuri jiena konvinta ta' li se jkollna ċans li anki naħdmu fuq dawn l-affarijiet. Miżuri biex naqsu iktar it-tniġġis. Jiena li t-tniġġis hija ixu ewlenija li twassal għal ċertu mart ukoll, ġifieri għandha impatt fuq is-saħħa u nixtieq li jkollna aktar miżuri konkreti f'dak ir-rigward. U miżura oħra li nixtieq hija hemm xi ħaġa fil-budget fuq din fejn jidħlu green bonds imma nagħtu mbuttatura aktar lill-green economy, lil dik l-ekonomija li hija sostenibbli ambjentalment u soċjalment. Jien ngħidlek se jkollok taqsam fuq il-mal-green bħala Ministeru sa tara, imma ħanajdlek. Inti taħseb ħafna affarijiet, eh? Isma' ħanajdlek ħaġa, Mir, ħanissuġġerilek xi ħaġa forsi tagħmluha, ili nipprova nissuġġeriha. Illi tfal ta' bejn 8 snin u 12 sena f'Malta iridu jkunu siefru. Biex jieħdu esperjenza. Il-gvern jisponsorja safra lil kull tifel u tifla f'Malta. Għax hawn min xeba jsifer. U tfal laqas m'għawdex għadhom ma marru u mhux sewwa ġo iżola illi ma tmurx u tiftaħ moħħok u tidduna. Jiena il-fatt li t-tfal minn żgħar jaraw perspettiva differenti ta' dak li aħna mdorrijin hawnhekk, totalment naqbel magħha, mhux it-tfal biss imma anke l-kbar għax naħseb il-mument li tmur hemm barra tgħix barra tieħu perspettiva differenti u anke ċertu affarijiet tarhom minn lenti totalment differenti. Biex nikkonkludu, Mir, inti se toħroġ għall-elezzjoni f'Malta, sa jew li ma tafx. U fuq li ma distret. Għadni ma nafx. Għaliex? Għax għadni edha nara. Għax daġara kollox f'daqqa, Peppi, ġifiri, s-sibt tieħdet id-deċiżjoni, t-nejn ħadd il-ġurament, t-nejn stess jiena waqaft awtomatikament mill-Parlament Ewropew, għadni edha nipprova nissettilja l-affarijiet. L-aħħar domanda, kieku inti kont Amerikana u l-ġimgħa diħla tista' tivvota nkissa, ma l-ġimgħa diħla hemm l-elezzjoni. Il-min kont għażel il-Trump jew lil-Biden? Kieku kelli l-opportunità nażel lil xi ħadd bħal Alexandria Cortez. Il-paċenzja kemm toġobni. Alexandria Ocasio-Cortez. Il-paċenzja. Ma jaspirawniex. Għandek raġun. Mentri xi ħadd bħal Alexandra Ocasio-Cortez. Tittażel ma tistax tittażel. Iva ma taf kif jekk ma jaspirawniex, ma nistax niġi ngħidlek li jaspirawni. Imbagħad pereżempju bejn notom it-tnejn għall-inqas nażel lil xi ħadd li jemmen li jista' jindirizza t-tibdil fil-klima u mhux jgħid li t-tibdil fil-klima ma jeżistix. Ġifieri li Trump ma tivvotalux inti. Ma naħsibx. Imma xi ħadd bħal Alexandra Ocasio-Cortez li għandha pjattaforma progressiva timbotta ħafna l-Green New Deal, Medicare for All, jiena li għadak xi ħadd li mbagħad Hemm film dwar dik vera interessanti, ma nafx fuq Netflix. Mela, grazzi Mirjam tal-għamana, grazzi ħafna. Mela, infakrukom illi aħna qed nistennew illi konna id-data meta nkunu nistgħu nagħmlu id-dibattitu bejn Robert Abela
u Bernard Grek, u nixtieq ngħid ukoll illi minnaw qed nistieden lid-direttur tal-ħabs biex bħalma minna llum jiġi hawnhekk u nagħmillu one-to-one. F'Xaraban kien qal nagħmlu follow-up ta' dal-programm. Dak il-follow-up sur direttur. Qed nistennik li taċċettaħ u tiġi hawn u nagħmlu din l-intervista. Grazzi Mirjam. Grazzi lilek.